Fl-aħħar jiem ix-xenarju spettakolari tat-tieqa ta' Dwejra Fgħawdex intuża f'riklam tal-kumpanija internazzjonali Hugo Boss. Iżda aktar ma jgħaddi żmien, aktar joqrob iż-żmien li t-tieqa ta' Dwejra attrazzjoni unika f'Għawdex taqa' darba għal dejjem. Dan hekk kif fl-aħħar jiem reġa' kien irrappurtat li waqa' xi ġebel ieħor. Blat li kull ma jmur qed jitnaqqar mill-arkata. Dwar dan Net News tkellem mal-ambjentalista Alan Dejdun. Dan huwa parti minn proċess naturali, jiġifieri li qed taqa' tieqa bażikament huwa proċess ġeoloġiku. Tajjeb, issa minn aspett ambjentali ovvjament tista' toħloq scenarji ġodda fis-sens li inti qed jaqa' l-blat tajjeb fil-qiegħ tal-baħar u da jiġi ma' żmien in-natura dejjem tikkolonizza affarijiet ġodda. Jiġifieri da blat ġdid ħajġi kolonizzat tajjeb u ħajkbru affarijiet ġodda fuqu. Diffiċli tgħid li ħassir xi qerda mill-aspett ambjentali biss ovvjament għax diffiċli tgħid talament irid ikun hemm xi ħaġa ta' importanza taħt it-tieqa u ta' blat u tkissirha and so on. Jiġifieri minn aspett ambjentali ta' kemm il-blat li qed jaqa' minn fuq m'għandux xi annimali jew pjanti importanti jgħixu fuqhom li Dwejra hemm numru ta' pjanti importanti, tajjeb hemm xi issues kbar mill-aspett ambjentali. Naħseb iktar huma issues ovvjament li wieħed irid jara ta' pajżaġġ u ta' sigurtà għax jitilgħu ħafna nies fuqha tajjeb and so on. Tul l-aħħar jiem l-addass Pete Bellen tefaq ritratti fuq Facebook li juri ġebel frisk taħt il-baħar li għadu kemm waqa' mit-tieqa. Fuq Facebook huwa ħeġġeġ lil Maltin biex igawdu kemm jistgħu it-tieqa qabel ma jkun tard wisq. Qal ukoll il-ġebla friska li waqgħet matul il-ġimgħa li għaddiet hija wiesa madwar 12 metru u boli ta' madwar 20 metru. Minħabba l-instabbiltà tat-tieqa fuq il-post hemm sinjali wissu l-viżitaturi biex ma jitilgħux fuqha. Minkejja dan xorta waħda għadd ta' persuni, speċjalment turisti li ma jkunux informati biżżejjed bil-periklu, xorta waħda jażlu li jitilgħu. Fil-fatt huma mhux ftit dawk li jitfgħu filmati ta' turisti u Maltin li jaqbżu minn fuq it-tieqa minkejja rapporti ta' nies li weġġgħu gravi meta għamlu dan.